L-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal ippubblika 17 il-rakkomandazzjoni li ħarġu minn inkjesta indipendenti dwar is-servizzi tas-saħħa mentali tat-tfal f'Malta. Ir-rapport jirrikonoxxi punti b'saħħithom fis-servizzi eżistenti u jidentifika l-isfidi li jeħtieġ li jiġu indirizzati. Fost l-aktar punti ċari fir-rakkomandazzjonijiet hemm il-ħin ta' stennija s-servizzi psikjatriċi u psikoterapeutiċi. L-inkjesta tgħid li l-lista ta' stennija hija twila wisq għal tfal li jkollhom bżonn dan l-appoġġ u tissuġġerixxi li fejn jibqgħu l-istitwal ġenituri li jfittxu għajnuna professjonali privata l uliedhom jingħataw rifużjoni brati stabiliti. Inkjesta ħarset b'mod partikolari lejn il-Young People's Unit f'Monte Carmeli. Fil-programm VOVA, il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo saħqet li l-YPU għandha tintuża biss għal kura intensiva u għal żmien qasir u li ebda tifel jew tifla m'għandhom jibqgħu jgħixu fi sptar tas-saħħa mentali meta ma jkunx qed għandhom bżonn trattament. Hemm sitwazzjonijiet ma nux speċi ngħidhom illi it-tfal ikunu jibatu minn ċerti sintomi li inti jaġixxu ruhom, jġibu ruhom ħanajtek mhix daqshekk fin-normal u jkun hawn ġenituri li jaċċettawhom. Mbagħad ikun hawn ġenituri li forsi jaħsbu li mhumiex kapaċi jikkopjaw magħhom. Issir ukoll enfasi fuq intervent aktar bikri, inkluż fl-iskejjel. Il-Kummissarju għat-Tfal qalet li din il-ħtieġa ħarġet ukoll mit-tfal infushom. Qablu magħna 100%, infatti aħna għedna għandu jsir screening iżjed fuq saħħa mentali ġol iskejjel. It-tfal qalu lilna wkoll li aħna importanti li aktar inkunu u jkun hemm iżjed tagħlim ġol iskejjel għaliex it-tfal illum jipparteċipaw ħafna. Il-Kummissarju appellat lill ġenituri biex ma jinjorawx bidliet li jdumu fit-tfal fosthom dwejja għal żmien twil jew tibdil fl-imġiba ta' kuljum. Il-ġenituri jistgħu jindunaw pereżempju minn bidliet fl-imġiba tagħhom. Alright, fl-irqat pereżempju daw it-tfal jew mhumiex joqgħdu anzi qegħdin jorqdu ħafna u kif ukoll fl-aptit. Fost ir-rakkomandazzjonijiet hemm ukoll sejħa l-aktar kontinwità fil-kura, komunikazzjoni aħjar bejn il-professjonisti u s-servizzi differenti, appoġġ u supervizjoni għal ħaddiema li jaħdmu ma' dawn it-tfal u ambjent fil-YPU li jkun separat mis-servizzi għall-adulti u mfassal speċifikament għal ħtiġijiet tat-tfal.